aggiungi un posto a tavola che c'è un amico in più. Se sposti un po' la seggiola, stai comoda anche tu. Gli amici a questo servono, a stare in compagnia. Sorridi al nuovo ospite, non farlo andare via. Dividi il companatico, raddoppia l'allegria. Recette le senamlo, ia prignolata. Prignolata ia hello tradizionali, hello hafna, tradizionali li nużaw għal-ġranet tal-karnival. Nibdew minn ġimgħat qabel, nibdew nsibu fil-ħwienet din il-prignolata, mhijiex diffiċli biex issir għandha stadji differenti kif se naraw aħna f'din ir-riċetta kollha, għandek stadji differenti u tista' tagħmel l-isbaħ riżultat. Fl-antik il-prignolata kienet issir differenti. Kienet issir flok-tonda jew kwadra u tawalija kienet issir bil-ponta, isa kampnar, mibnija bl-idej, modri mhux fil-forma kif se nagħmlu aħna, ma kienet tintela mibnija hekk. U l-krema ta' ġewwa kienet tkun buttercream. Buttercream li jgħidu la tal-prima, il-first jew il-second, però ma' żmien l-affarijiet inbidlu. Ma' żmien illum għandna prodotti li nagħmlu krema aktar tajba u aktar healthy, aktar b'saħħitha, aktar flavored, it-texture konsistenza hija fantastika, però mhux mimlija xaħmijiet bħal meta danni aħna din niklu il-buttercream. Il-buttercream hija butir jew marġerin imħallat ma' zokkor, dak iż-żmien kienu anke jużaw l-isfar tal-bajt nej, li dawn illum nevitawhom. Voldri aħna vera il-prignolata hija tradizzjoni. Però il-metodu tal-krema llum nridu naħdmuh differenti. Jekk aħna se nqogħdu naħdmu bil-buttercream se jkollna wisq xaħmijiet illi llum kulħadd huwa konxju għal dawn ix-xaħmijiet u allura ma nużawhomx. L-ewwel ma rridu nagħmlu se nagħmlu l-galettini biex nagħmlu l-prignolata. U isimgħu minni u qogħdu attenti ara ma tużawx galettini. Li tixtru fil-pakketti. Ara ma tużawx aq jew fingers ħelwin, ara ma tużawx sponge, daw idubulkom u tiġi taffiġa waħda, ta' siġa waħda kompletament u ma tiġix tajba. Tiġi sol, galettina tiġi tagħmlu entom. U l-galettina tagħmlu entom bil-pasta frolla, blaġina li nagħmlu l-figolli, nagħmlu l-min spice, nagħmlu l-apple pies, l-istessa ġina, jiena se norikom. Hawnhekk għandi it-tqiq, se nżid il-marġerin, blokki tal-marġerin. Għandi l-vanilla, għandi ftit lumi, oċra tal-lumija magħha biex ikollna flavor aħjar. Inħaddem il-mikser fuq speed baxx. U mbagħad għandi taħlita ta' bajda u zokkor, jiena dejjem anke zokkor naqqas ftit. Għandkom il-riċetti, hija flok 120 gram għamilt 100 għal raġuni li se jkollha diversi tipi ta' zokkor magħha. Inħaddmu tajjeb it-tqiq u l-marġerin u nġibuhom isom ramel. Nġibuhom isom ramel. Sakemm aħna jkollna galettina tajba. Dik li nedula pasta frolla jew inkella is-sweet pastry. Hija aġina komuni li tagħmlu, tista' tgħid tagħmlu ma' kull riċetta li tagħmlu, jekk tidu tagħmlu torta tal-lews, jekk tidu tagħmlu kannoli, hemm ħafna affarijiet li nistgħu nagħmlu b'aġina ħelwa. Importanti nistgħu li dawn naħdmuhom tajjeb flimkien, irridu nġibuhom dik li nedula send texture, jiġu qisu ramel, il-marġerin tiġi integrata kompletament. Tiġi integrata kompletament fil-matqiq, it-tqiq minn abjad jiġi safrani. U hemmhekk tiġina tajba l-marġerin, meta t-tqiq jiġi safrani. Illa għaliex il-marġerin tkun integrat tajjeb, ma jibqgħux dak il-blokok, dawk iċ-ċapeb kbar, ma ikolna xi ħaġa verament tajba. Ma jistax ikolna blokok kbar tal-marġerin, speċjalment fil-każ tal-galettini li aħna li se nagħmlu. Mhix problema, imma meta inti se tagħmel bħal torti nkella se taqalek kompletament. Se nżid
Il-zokkor. U l-bajda. Naġen kollox. Aġna wahda. U jkollna laġina smut kifini. Is-soltina najdilkom li laġina tridu tħalluha toqgħod għal ftit ħin. Biex ikolkom riżultat tajjeb. Però meta nkunu se nagħmlu xi ħaġa kbira, mhux meta se nagħmlu xi ħaġa żgħira, naġnuha tajjeb. Niftħuha b'dan il-mod. Preparaw biex inqattaw galettini. Il-galettini daw ma tiġ ħafna ħin biex tagħmilu u ma tiġ spejjeż. Daw bħal meta aħna nagħmlu l-cookies, l-istess ħaġa ta' voldri m'għandna xejn differenti. Nagħmluhom forma ta' blalen. Karta tal-forn u mpoġġuhom hekk. Hawn min jagħmilhom ovali, min aħallihom hekk pereżempju. Aw min jagħmilhom iżgħar. Jiena l-qabda tal-galettini nħobba. Illa għaliex ikollok sodizza meta tkun qed tiekol. Dawn mbagħad insajruhom fuq temperatura ta' 180 grad. U jieħdu qishu 12-il minuta. Ma jieħdux ħafna ta' voldri m'aħniex qegħdin nagħmlu xi ħaġa kbira. Tridu ftit il-galettini, il-prinjola ta' tintela malaj. Magħhom imbagħad dawn nibdew it-taħlitiet l-oħrajn. Jien għandi set galettini lesti, għalli bad nurikom mal-ewwel kif aħna se nagħmluhom. Insajru mal-ewwel temperatura 180 u jieħdu madwar 12-il minuta. Il-krema tal-prinjolata hija maqsuma f'tnejn. Krema pasticċera, nistgħu nixtru pakketti jew nagħmlu aħna, tistgħu ssibu din fil-ktieb Aġina Ħelwa. Anke r-riċetta tal-aġina, l-aġina ħelwa. U nitfgħu t-sokkor mal-ħalib, nitfgħu l-vanilla, din hija krema. Li intom tistgħu tagħmlu ħafna affarijiet. Ħafna affarijiet biha. Tistgħu timlew it-torti, tistgħu timlew il-pasti. Mela, ħalib, zokkor u vanilla. Hawnhekk jien għandi il-corn flour u l-isfar tal-bajd. U dana bedajali u senżili. Inħawad, importanti li nħawad illa li ġin kella il-krema ma tiġi smut. Dina tiġi krema tajba ħafna, krema pasticċera. Nistaw inkessħuha nħalluha tiksaħ fil-borma li f'dal każ jiena se nħalliha tiksaħ, jew inkella anke nistgħu nifirxuha fuq il-mejda biex tiksaħ aktar malajr. Mbagħad fit meta nkompli nurikom x'se nagħmlu biha din il-krema. Dela bħal metilkom fl-antik kienu jżaw krema tal-butir, krema tal-butir illi llum ħadd ma jrid illi jiekol dik il-kwantità kbira ta' butir. Mhuwiex tajjeb għal saħħitna. Ma jfissirx li daw il-kremiet huma xi tajbin, ma almenu m'aħniex qegħdin niklu dak il-volum ta' butir kollu. Llum tista' hawnhekk l-unika ħaġa li għandna hija l-isfar tal-bajt. Ma l-qpija l-krema li se nżidu magħha hija lajt. Taraw kif taqgħod u kemm tiġi sabiħa? Nħalluha tiksaħ. Ir-riċetta tal-krema pasticċera li hija krema tal-mili ngħidula jew inkella anki l-aġina
ħelwa, insibuhom ukoll fil-ktieb tisir għaw ktieb għaġina. Dawn huma il-galettini li aħna sajjarna, ġew kulur sabiħ, kulur ħamrani, kulur debi kif nixtiequhom aħna. Biex meta jiksħu, jiksħu malaj, nużawhom fit-taħlita tal-prinjolata. Hawnhekk issa għandi l-krema pasticċera, kesħet, ħaddimta ftit jien, ħaddimta, u magħha se nżid il-krema bajda. Krema bajda jew krema friska. Jew inkella krema illi aħna nixtru f'pakketti tal-kartun, iżhom tal-juices biex tifhmuna. Hemmhekk tistgħu tixtru anke light. Jiena se nibda nżid il-krema bajda fuq il-pasticċera ħalli jkollna krema bnina, krema smooth, krema tajba. Krema ġietna il-konsistenza li rridu aħna. Ġietna sabiħa hekk. Hawnhekk għandi il-galettini. Se nżid xi xorb. Xi liker abjad. Se nżid il-krema. Il-riċetti huma sbieħ għax kulħadd isib il-metodu l-aħjar għalih. L-antiki tagħna kellhom il-limitazzjonijiet, ma kellhomx l-ingredjenti u l-faċilitajiet anke ta' magni li għandna llum, però inżommu il-bażi u l-qofor tal-riċetta u mbagħad naddattawha. Kif inhu l-aħjar? Għad bżonn intom taħsbu li frok din taħdmu xi ħaġa oħra wkoll. Se nżid taħlita ta' għandi kemm lows u kemm hazelnut biex dejjem nagħmluha tajba u rari li titaqa' ma' xi prinjolata li tixtriha lesta u l-kollha kwantità ta' lows mekk inti se tagħmel għad-dar għalik se tagħmel l-aħjar possibbli. Forma bl-istreċenzin u nibdew nipakkjawa. Nibdew nipakkjawa, nipakkjawa tajjeb. Niskanta dawk kollha il-galettini kollha li kellna. Nafsu l-isfelek. Nalqu bl-istreċenzi. U bidejna nafsu kemm nistgħu. Ideali li di tagħmel jumej fil-friġġ. Ħalli tissettja tajjeb, il-galettini jsiru aktar morbidi, jieħdu aktar flavors ta' xuxin u allura ikolna prodott tajjeb. Però l-istreċenzil huwa importanti, nafsu tajjeb, ħalli mbagħad nippreparaw biex niksuha. Il-prinjolata irridu niksuha bl-xkuma. Għandna żewġ tipi ta' xkuma x'nagħmlu, l-xkuma normali
illi ma tantx hija b'saħħitha, ma tantx se servina. Jew xkuma Taljana, dik ngħidu lha Italian meringue. Għandek żewġ metodi kif tagħmilha l-Italian meringue. L-ewwel tħaddem il-abjad tal-bajt u t-sokkor fuq borma bil-misħun għal-fwar, u mbagħad tkompli tħawwad fil-mikser sakemm tiksaħ terġa' taħlita. Jew inkella tħabbad l-abjad tal-bajt, tagħmel sirip dak li huwa t-sokkor u ilma jali, titla temperatura ta' 240 grad, titla 240 grad, tiddu toqgħodu attenti illi ma jkollkomx t-sokkor madwar għal li x'inħaraq u jibdlilkom il-kulur, ikollkom termometru ta' t-sokkor, per jekk ma jkollkomx dan huwa il-metodu ilma ftit li tagħmel kemm tiksi il-zokkor, il-zokkor u trid. U trid tħallija tiksaħ u mbagħad tibda tħaddem mal-abjad tal-bajt. Jiena l-abjad tal-bajt diġà ħaddimtu sewwa u taraw kif jikber. Qiegħed tajjeb għax ara li mar fara sal-isfel. Inħallu ftit li xkuma tiksaħ. Il-zokkor u nibdew inżiduh ftit ftit. Inkomplu, inħaddmu sakemm tiġina sabiħa. Dan il-metodu tiġi iktar b'saħħitha, aktar tleq u ddumilna anki jumejn tlieta, anki minn xahar fejn tpoġġiha fil-friġġ. U kunu ċerti li b'temperatura ta' 240 grad ta' zokkor m'għandniex problema l-abjad tal-bajt tnej għal dawk li għandhom il-forsi ħsieb ta' salmonella hawnhekk. Magħha nżidu, jiena żittu fil-bidu, ftit cream of tartar, għax il-cream of tartar iżomlok li xkuma aktar b'saħħitha. Ħankompli naħaddem, ħalli mbagħad nibdew niksu. Li xkuma hija lesta. Ħafna minnkom forsi jaħsbu illi minħabba li żidna t-zokkor dak is-sirip li kellna, sirip jiġifieri riduzzjoni tal-ilma maz-zokkor. Meta aħna il-sirip kien jaħraq temperatur ta' 140 grad li forsi intom orajt m'għandkomx termometru, minti tittara li tant da ikollu ftit ilma kemm iz-zokkor dewwibtu kemm, ix-farijiet ma jkunux ftit ikun hemm iz-zokkor, ma nistgħux noqogħdu nħaddmu għasejrin hekk biskutella bil-borma, illa ġinkella jabdilna z-zokkor mal-ġnub jinħaraq u nibdlu l-kulur kompletament. Meta inti tara li z-zokkor se jibda l-kulur u jiġi għall-karamel nitfuh. U ħafna minnkom jaħsbu li l-abjad tal-bajt se jwaqgħ ħun. Le, għandna l-isbaħ xkuma. Għanna l-isbaħ xkuma, kulur sabiħ, tleq. Taraw kemm sabiħa, anki jaw, l-oli tagħha. Taraw kemm hija vera xkuma sabiħa. Dina jgħidula Italian meringue, xkuma Taljana. Hawnhekk għandna il-prignolata. Tara kemmu sempliċi illi inti taqlaħħa meta jkollok l-istreċċenzi. Innatfu kemm nistgħu. Hemm il-ħelu importanti illi tidher l-apparenza tiegħu.
L-iskuma hija importanti. Hawn min li anke floq jidaħħal l-iskuma ġewwa, ma tantx nirrakkomandakom għax meta intom tikluha se jkollkom wis ta' sinġa ġoħalkom. Mentri jekk intom tibdew tidilku. Ma tkomx għalfejn hawnhekk tkunu preċiżi u forsi puliti. Tgħidu lix kif nagħmel prinjolata mingħajr zokkor jew mingħajr xi ħam. Dan mhuwiex ħelu. Tajjeb, biex tagħmlu mingħajr zokkor, ma nafx kif nexxilekx. Mhux dejjem illi inti tneħħi zokkor. Kif dejjem ngħidilkom. U allura li inti tneħħi zokkor. Ikun tajjeb għad-diabetiċi, tinsawx li għandna l-marġerin u għandna l-krema. Meta aħna niġu biex nikklassifikaw jekk hux tajjeb għal bla zokkor jew le. Però dan huwa ħelu. Li huwa wisq ħelu. Bulli mhux se jirnexxielek tevita it-zokkor kollu. U l-ammont ta' xkuma li rridu nagħmlu m'għandux ikun esaġerat. Da m'aħniex qed niklu lemon meringue. Medin niklu ħelu li flok miksi bil-pastarjali u bl-icing, miksi bli xkuma. Dejjem innatfu il-platt, importanti li innatfu tajjeb, ħalli ma jkollniex affarijiet li jidruħ koroħ. Sempoġġi jiena biċċiet ta' ċirasa, jiena dejjem iċ-ċirasa inħobba ħamra. Ma jfissirx illi nagħmlu ħafna se jiġina aktar tajjeb għax hemm ħafna ċirasa jew hemm ħafna lews. Ma jfissir xejn minn dan. Ftit prinjoli. Ftit prinjoli, mhuwiex faċli li twaħħal il-prinjoli mas-sajt u mekk inti tagħmel dan imbagħad mala jaqbad. U jekk inti se tagħmel prinjolata għalik, għall-familja biex ittija rigal, nissuġġerilek li tuża xi ftit pistaċċo wkoll, pistaċċo sbieħ, ħodor ikunu fil-ħadrani, pistaċċo jagħmlu sabiħ, m'hemmx għalfejn eseġerat, għandu toma tajba, sqallija ftit il-bott minnha jeżisti l-aħjar pistaċċo li tistgħu tduqu. Sqallija hija rikka ħafna f'dawk li huma. Dawk li huma nuts. Issa se niddekorawha biċ-ċikkulata. Jiena se nagħmel artas għaċ-ċikkulata, ċikkulata dowwibta. Jiena sakemm kont qed insajjar il-galettini għamilt kazzola fil-forn. Hekk u l-forn mitfi, u l-forn mitfi. U allura ċikkulata dabitli sabiħ. Nistgħu ndowbuha fil-microwave, però mhux fil-stainless steel, jew nistgħu nagħmluha banju Marija fuq in-nar. Lekin aħna naraw kif dabitli ċikkulata mod sabiħ. La biċċiet fiha xejn. Nagħmlu qartas, ikollna bżonn biċċa karta strazza. Daw kienu karta strazza. Imwaħla hekk, kienet hekk biċċa waħdek, u mbagħad jiena samta, nieħu poġġi subajja hawnhekk, nieħu dax-xifer u mpoġġih b'dan il-mod u qed nagħmel qartas. Qatt m'għandna nimlew sa fuq. Meta aħna nimlew sa fuq se nintlew koll. Se nintlew biċ-ċikkulata, bl-icing. Dak li aħna se nagħmlu.
qatt manna, dejjem għandna jkollna ikun ċikkolata l-isfel ħalli ma li jispiċċa. Inkella se jibda joħorġilna minn kull imkien. Ntajjar biċċa u nibda. Ma rridx nagħmel kejk ta' ċikkolata, eh? Voldri m'għandniex esaġerazzjoni. Nippruvaw nirħqu fejn ma rħaqniex. U jkollna il-prinjolata lesta. Nistgħu nżommuha fil-friġġ, nistgħu ma nagħmluhiex fil-friġġ, niddeċidu se nagħmlu. Il-tip ta' xkuma li se tinxef xi ftit. Għalhekk ma rridux nagħmlu waħoxna, għax jekk nagħmlu waħoxna se tikkrakkjalna u jaqalna kollox. Aġġungi mpost ta' tavola ke ċena li minkien. Se sposti un po' la seggiola, stai comoda anche tu. Gli amici a questo servono a stare in compagnia. Sorridi al nuovo ospite, non farlo andare via. Dividi il companatico, raddoppia la.